F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar inċentiv annwali ta' 520 euro maħsub biex jinkoraġixxi lil Maltin sabiex jibdew jaħdmu fis-settur ta' child care. Skema li se tkun qed tiswa madwar 276.7 miljun euro u li tfisser ftit anqas minn 45 euro fix-xahar. Basta l-impjegat ikun jaf li qed jitkellem bil-Malti. Fil-fatt huwa ċar li dan l-inċentiv mhux se jkun qed jindirizza l-isfidi li jaffaċċjaw il-ħaddiema, is-sigħat twal li jaħdmu u r-responsabilità kbira li għandhom f'dan il-qasam, speċjalment meta wieħed iqis li dan l-inċentiv se jingħata biss sal-2028. Li għamlu kuntatt ma' Net News spjegaw li dan l-inċentiv finanzjarju sempliċement mhuwiex biżejjed sabiex ix-xogħol f'child care iservi ta' karriera fit-tul. U ċar ukoll li l-Gvern qed jirrealizza kemm l-sin Malti qed ikompli jintilef bl-influss qawwi ta' barranin f'pajjiżna. L-iskema qed tiġi promossa wkoll bħala mezz biex tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol u filwaqt li l-Gvern wiegħed titjib fil-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol waqt din il-konferenza ma nataw l-ebda dettalji konkreti dwar kif dan it-titjib se jiġi implementat f'aktar minn 200 child care madwar Malta u Għawdex li fil-fond ta' 520 euro fis-sena.